Programm ta' formazzjoni li qed ikompli jħeġġeġ nisa jkunu lesti u preparati għal ħajja politika. Kien dan is-sentiment li ħareġ f'laqgħa li saret bħala parti mill-kors imtella mill-Moviment Nisa Partit Nazzjonalista f'kollaborazzjoni mal-Fondazzjoni Azad bil-għan li aktar nisa jidħlu fil-ħajja politika u ma jibżawx jagħmlu dak il-pass li jmiss li ma sessjonijiet ġew fit-tmiemhom wara li dawk li ħadu sem inqasmu fi gruppi sabiex jiddiskutu setturi varji u joħorġu bi proposti u ideat rigward dak illi kellhom jiddiskutu. Dan anke wara li l-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg indirizza lil dawk preżenti li pparteċipaw fejn saħaq illi dawn il-programmi kapaċi waslu sabiex aktar nisa ikunu parteċipi fit-tmexxija tal-pajjiż u fil-ħajja politika. Alex Borg kompla jisħaq illi lan ta' dawn l-inizjattivi u illi l-politika Maltija illi magħmula l-aktar mill-irġiel ikun hemm aktar rappreżentazzjoni ugwali bejn iż-żewġ sessi. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista kompla jgħid kif dawn il-programmi ta' formazzjoni jippromovu mhux biss il-ġeneru tal-mara imma anki jiffurmaw il-karattru sod, ħajja politika mibnija fuq il-kapaċità u mhux biss fuq is-sessi. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Charles Bonello saħaq li dawn il-programmi ta' formazzjoni huma rikkezza li għandu l-Partit Nazzjonalista dan sabiex ikun hemm l-investiment meħtieġ fi gruppi speċifiċi ħalli jkun hemm nies aktar imħarġin li eventwalment isiru politiċi li jagħmlu unur lil pajjiżna. Charles Bonello għalaq billi qal li l-involviment politiku ma jirrikjedix biss li jkun hemm aktar nisa bħala kandidati iżda anki li jipparteċipaw u jagħtu l-ideat tagħhom fil-fora politika. Intant dan il-programm laqa fih ammont ta' nisa li wrew ix-xewqa jsaħħu l-ħiliet tagħhom bil-għan li jkun hemm dejjem aktar involviment tan-nisa fil-politika.